Ta' kull sena fl-20 ta' Novembru niċċelebraw il-Jum Dinji tat-Tfal. Kultant inkunu wisq mitlufin fil-ħajja tagħna u f'dak li nkunu rridu nagħmlu u ninalqu fid-dinja żgħira tagħna. Imma ma nistgħux nibqgħu ma jinteressanix f'dak li qed jiġri madwarna. It-tfal kollha, kull tifel u tifla għandhom id-dritt li jgħixu it-tfulija tagħhom. Id-dritt għal bżonnijiet bażiċi tagħhom u li jgħixu il-ħajja b'dinjità. Iva, tfal, adolescenti u żgħażagħ jistgħu jagħmlu differenza fid-dinja tal-lum. U iva, it-tfal, l-adolescenti u żgħażagħ għandhom dritt li jaħdmu u jagħtu s-sem tagħhom għal soċjetà u dinja aħjar fejn it-tfal kollha verament jistgħu jiċċelebraw u jgħixu it-tfulija tagħhom.